Id-Deputat Nazzjonalista Albert Buttigieg ma kkundannax l-attakki li jagħmel Carola Aquilina fuq l-Speaker fil-Parlament. U għamel dan f'konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista quddiem il-Parlament. Fil-fatt, staqsejna lid-Deputat Nazzjonalista jekk jikkondannax lil kap de facto tal-Partit Nazzjonalista Carola Aquilina wara li tlieta fil-Parlament ma ddejjaq xejn jattakka u jgħajjar bla moħħ lill-Speaker tal-Parlament Angelo Farrugia. Onorevoli Buttigieg, għandi mistoqsijak ma importax, Onorevoli Buttigieg. Ma nistax għamilek mistoqsija ġifieri. Inti tikkondannaħ id-diskors. Tikkondannaħ id-diskors. il-kollega. Madankollu u jagħmel mistoqsija lid deputat nazzjonalista, membri tat-tim tal-komunikazzjoni tal-Partit Nazzjonalista spiċċaw daru lill-ġurnalista dan l-istazzjon. Viżibilment skomdi anke biex jgħinu lil Buttigieg jaħrab mill-mistoqsija, dawn bdew iwaffqu lill-ġurnalist milli jagħmel xogħlu. Fil-fatt, il-kellim ta' Bernard Grek, Nathaniel Attard, beda jgħid lid-Deputat Nazzjonalista biex jaħrab mill-ġurnalist. Laqgħa xejn. Tista' tweġib. U l-istituzzjonijiet li tawh obdihom, tant li ħarab lem mill-ġurnalist. Iżda qabel ħarab jiġri fil-Parlament, id-Deputat Nazzjonalista baqa' jevita l-mistoqsija. Tiddeploraħ il-klim li juża Carola Aquilina. Wiġbita il-kollega tiegħi. Inti skomdu twieġeb. Wiġbita il-kollega. Skomdu twieġeb inti. Wiġbitek il-kollega tiegħi. Inti m'għandekx opinjoni ġifieri. Wiġbitek il-kollega tiegħi. Għalet hija ngħidu jien għadtu lek. Grazzi. Skomda u evażiva wkoll kienet id-Deputata Nazzjonalista Grazzella Attard Previ li meta saqsejnija jekk tikkondannax il-kliem li juża Carola Aquilina ukoll ħarbet mill-mistoqsija. L-iskumdità fost id-deputati qed tiġi wara li tul is-seduta parlamentari ta' 2 u 3 l-Oppożizzjoni Nazzjonalista kompli bl-attakki, l-arroganza u nuqqas rispett tagħha fil-konfront tal-Speaker tal-Parlament Angelo Farrugia. Fil-fatt, id-deputat tal-Establishment Nazzjonalista Carola Aquilina attakka lil Farrugia. U allura, Mr. Speaker, għandek twaqqaf lill-Prim Ministru. Issa jekk inti m'intix kapaċi iżżomm il-Prim Ministru. Grazzi. Ma dak illi qed tajt. Nirringrazzjak. Grazzi. Ma dak illi qed tajt Mela, grazzi. Nafu l-kox naħsbu dwar. Grazzi. Taħseb